Miet Lino Gauci Borda, tabib u ex-Deputat Nazzjonalista fl-eta ta' 82 sena u għatwilet fit-8 ta' Diċembru tal-1936 f'Taslima, madankollu għal parti l-kbira ta' ħajtu għex fi Flerdeli, lokalità li dwarha kiteb ukoll il-ktieb tentuf mill-memorji li fih ġabra ta' 75 sena ta' storja. Lino ħal edukazzjoni tiegħu fil-Kulleġġ San Luigi kif ukoll fl-Università Rjali ta' Malta fejn aktar tard gradwa bħala tabib tal-mediċina fl-1961. Kien kandidat mal-Partit Nazzjonalista fis-sena 1971 fejn imbagħad serva fil-Parlament Malti mill-1976 sal-1994. Lino Gauci Borda jibqa' mfakkar l-ħidma kbira tiegħu fil-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista f'Santa Venera fit-tmeninijiet, serva wkoll bħala rappreżentant reġjonali fil-Kumitat Eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Parlamentari tal-Commonwealth, kif ukoll President ta' l-Old Motors Club Malta għal 16-il sena qabel ċeda din il-kariga u baqa' fih dan l-għaqda bħala President onorarju. Matul it-terminu tiegħu kellu rwol importanti biex il-klabb kiseb post biex jużah bħala sede. Huwa kien miżżewweġ lil Louisanne u għandhom tifla Annabel. Mal-aħbar tal-mewt tiegħu huwa kien deskritt minn ħafna bħala politiku tan-nies u r-rispett lejh kien kbir, ta' kontribut politiku kbir fl-aktar żminijiet diffiċli u dejjem kien hemm meta l-partit sejjaħlu. Messaġġi ta' kondoljanzi waslu mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija u permezz ta' stqarrija maħruġa mill-Partit Nazzjonalista. Il-funeral tiegħu ser isir nhar is-Sibt fit-8:30 ta' filgħodu fil-Knisja ta' Santa Liena f'Birkirkara.